Bdew ix-xogħlijiet fil-Park and Ride ta' Xħajma limiti tax-Xewkija. Dan l-ispazju ta' 24,000 metru kwadru se jkun maqsum fit-tnejn, 300 spazju għal parkeġġ u żona rikreattiva. Permezz dan il-proġett se jitranġa triq eżistendi u tingħata it-tarmak, se jkun hemm aċċess pedonali u se jkun hemm il-quħ għall-ilma tax-xita li se jinġabar f'Ġibjun. F'dan il-proġett se jkun qed jinbena sular wieħed u se jiġi introdott green roof fuq iż-żona tal-parkeġġ li tipprovdi faċilità ta' rikreazzjoni fil-beraħ. Waqt żjara fuq l-lan tax-xogħol, il-Ministru Clint Camilleri qal li l-Ministeru għal Għawdex huwa kommess li jnaqqas it-traffiku fil-limiti tal-imġar. Faċilità li propju ser tkun qiegħda tilqa' toffri s-servizz tal-Park and Ride permezz tal-basis elettriċi mill-imġar għal hawnhekk u viċi versa, servizz li ser ikun kompletament b'xejn, però aktar minn hekk ukoll dan l-istess proġett ser ikun qed jinkorpora fih ħażna kbira tal-ilma qegħdin nikkalkulaw madwar 1300 metru kubu ta' volum ta' ilma li ser ikun qed jinġabar hawnhekk u aktar minn hekk ukoll fuq il-parti propju fejn ser ikun il-parking lot, parti minnha ser tkun imsaqfa, ser tkun green open space ukoll sabiex hemmhekk ukoll ikun jista' jintuża bħala post ta' rekreazzjoni. Huwa spjega li l-anaħħari tal-proġett huwa riġenerazzjoni taż-żona bi spazju għal parkeġġ u spazji dedikati għal charging ta' vetturi elettriċi. Dan iċ-ċentru se jinkludi wkoll terminal għal karozzi tal-linja li operaw bl-elettriku. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonet qal li proġett bħal dan imur id fit mal-miri tal-Gvern, jiġifieri l-investiment fi proġetti carbon neutral u ħodor. Nhar it-tnejn ħabbarna il-programmi operattivi l-ġodda, però ix-xogħol fuq il-programm l-antik għadu għaddej u d-issa jrid jagħlaq. U hawnhekk dan huwa proprju proġett li naħseb jiġbor f'sintesi sħiħa kif għandhom ikunu l-proġetti magħmulin bil-fondi tal-Unjoni Ewropea. Għal xiex għax għandek Park and Ride li se joħloq numru ta' parkeġġi ġodda, barra minn hekk se jkollok il-kreazzjoni ta' spazju pubbliku ġdid minn erja li hija mitluqa u fuq kollox il-Ġibjun li se jsir taħt li ħajkonna ħażna tajba tal-ilma. Dawn ix-xogħlijiet huma mistennija li jitlestew din is-sena.